Mill-bidu tax-xahar li għadda, numru ta' residenti fi triq il-ferrovija l-qadima f'Ħal Balzan u toroq fil-viċinanzi bdew jesperjenzaw problemi serji fl-elettriku li dwarhom l-Ene Malta qed tagħmel ftit li xejn. Net News tkellem ma' Raymond Fenek, resident li wassal l-menti tiegħu u talmijiet li jgħixu fit-toroq affettwati. U di komplet tiżviluppa mill-ħażin għall-ar. Ħafna mir-residenti qed jikkomplenjaw bażikament l-istess ħaġa, illi salvavita li għadha switch kull darba titrippja. U ġibt l-electrician jiena l-ewwel ħsibt li għandi problema ġoddar, ġifieri. Imbagħad skoprejt li meta ġiet prova kullum kien ifittex u ma sab xejn. Għalli di hija problema ġejja minn barra. Għalli m'hemmx tara, għalli ħajja tkellem l-Ene Malta, għalli għax din hija xi ħaġa li huma jistgħu jiċċekkjaw. It-tuħ tal-elettriku kontinwu li qed joħloq inkonvenjent kbir lil mijiet ta' residenti f'erba' toroq separati. Però mhux biss, ir-residenti saħansitra raw wires tad-dawl fi triq jisparkjaw bir-riskju ta' xi traċedja issa dejjem qed jikber. Il-problema kienet li dak fi żmien il-festi ikollok il-mistidnin. Ma tistax toħħosja n-nies id-dar imħabba. U n-nies tal-blokka kollha bl-istess problema. Salvavita, il-bieraħ pereżempju telqet li 5 darbiet f'ġurnata. Sfortunatament, dawn ir-residenti waslu f'punt li ma jistgħux jippjanaw li jużaw il-fran tagħhom jew kwalunkwe apparat elettroniku ieħor minħabba l-instabilità kontinwa tal-elettriku. Skont ir-residenti li tkellmu magħna mal-Kunsill Lokali, l-Ene Malta ma trid tagħmel xejn dwar din il-problema. Iċċempel l-Ene Malta ma jirrisponda ħadd fuq il-freeform. Għamilna l-complaints anka kif rajt inti fuq Are You Being Served? Kien hemm ħafna complaints l-istess bħal tiegħi fuq is-salvavita, ġifieri, u ma nieħdu l-ebda riżultat. Mijiet ta' residenti jinsabu ferm irrabjati għal fatt li qed iħallsu ħafna għal servizz li mhux jilħaq l-aspirazzjonijiet li tant ftaħar bihom il-Gvern tal-Labor qabel l-elezzjoni ġenerali fl-2013. Dan meta ftaħar bit-tanker tal-gass anke jekk hemm dubji dwar kemm qed jintuża hekk kif kull darba li jkun hemm ħsara fl-interconnector pajjiżna kollu qed jispiċċa bla dawl. Ene Malta qed inħallsu tariffi fost l-ola jekk mhux l-ola li hawn fid-dinja. U laqas ituk servizz, isom qed jagħmlulna xi pjaċir li jżommulna l-effiċjenza tagħhom fejn jidħol ħsarat u affarijiet bħal dawn. Din mhijiex xi ħaġa li nista' nqabbad l-electrician jien biex jagħmilha u ma jridu jsowwuha dil-problema. U di qed taħraqni. U n-nies l-istess, kulħadd irrabjataw għax kulħadd qed isofru ħsarat bħalma sofrejt jien fil-pompa u f'affarijiet oħra, utilities li jkollok ġodda. Televisions, washing machine, jekk għandek washing machine, laptops li jkunu on charge, anka mobile li jkunu on charge, jista' jaħraqulek da, ġifieri, għax il-charge tal-elettriku qed ivarja ħafna. Kien Kutajjar għal Net News.